10 snin minn mindu bdiet il-blog tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia saret Velja l-istess ġurnalista li nqatlet b'karozza bomba f'Ottubru tas-sena l-oħra. Dawk preżenti mxew mill-Parlament għal quddiem il-qorti fejn urew messaġġi u ritratti mill-blog tagħha u li fuqhom kitbu wkoll il-kliem tolleranza żero għal korruzzjoni. Il-Velja kienet organizzata mill-gruppi il-Kenniesa u minn Reporters Without Borders quddiem il-Parlament fil-Belt Valletta. Fit-tmiema dawk preżenti naqdu fajt għall-ġustizzja u kontra l-impunità. Justice for Daphne! No impunity! Justice for Daphne! No impunity! Preżenti kien hemm Rebecca Vincent, id-direttur ta' Reporters Without Borders, organizzazzjoni li taħdem favur il-libertà tal-istampa. Filwaqt li tinsab Malta hi qed tinvestiga n-numri ta' libelli kontra Defni Caruana Galizia, fosthom dawk li saru mill-Prim Ministru Joseph Muscat, mill-Prim Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Iżda f'intervista li tat fl-aħħar jiem ikkritikat il-fatt li f'pajjiżna mhux titħalla titwettaq xogħla, hekk kif il-Kummissarju tal-Pulizija baqa' ma weġibx għat-talba tagħha li tiltaqa' miegħu. Matul il-Velja, Vincent wedet li se tibqa' taħdem biex il-memorja u x-xogħol ta' Defni Caruana Galizia jinżammu ħajjin.